Il-Partit Nazzjonalista huwa kommess li jkompli jsaħħaħ il-ħidma fil-lokalitajiet. Dan kien l-għan ewlieni wara l-laqgħa li saret il-ġimgħa fil-għaxija fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista fejn għal darb'oħra Bernard Grech kellu l-opportunità jisma' dak li għandhom xi jgħidu n-nies, speċjalment dwar ir-realtajiet tal-familji fil-lokalitajiet Maltin u Għawċin. F'din il-laqgħa ħareġ ċar l-importanza li l-lokalitajiet ikomplu jissaħħu f'kull aspett dan wara li l-Gvern ta' Robert Abela naqqar mis-saħħa tal-kunsilli lokali matul dawn l-aħħar snin, tnaqqir li pajjiżna ra r-reperkussjonijiet tiegħu. Il-Partit Nazzjonalista ilu għal dawn l-aħħar xhur jispjega l-importanza li l-kunsilli lokali jerġgħu jieħdu lura s-saħħa li xi darba kellhom. Bernard Grech enfasizza l-importanza li l-politika issir bid-dialogu man-nies sabiex ikun mifhum il-bżonnijiet li jeħtieġu il-lokalitajiet ta' pajjiżna. Dan fil-waqt li appella sabiex kull persuna li għandha dritt tal-vot toħroġ tivvota fl-elezzjoni fit-8 ta' Ġunju li ġej, appuntament elettorali li huwa importanti ferm għall-poplu Malti. Preżenti għal din il-laqgħa kien hemm ukoll is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino u l-Kumitati Sezzjonali tal-Partit Nazzjonalista.